B'investiment ta' 7 miljon euro nofs, il-Molta Enterprise approvat l ewwel tlet proġetti minn kumpaniji involuti fil-qasam ta' produzzjoni ta' medicinali minn derivattivi tal-kannabis illi ser joħol u bejnietom 118 l impieg ġdid fuq periodu ta' tlet snin. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ekonomija u l-Investiment Chris Cardona fil-Parlament, waqt it-tina dwar l-abbozz tal-liġi li jirregola l-produzzjoni tal-kannabis għall-użu mediku it tlet kumpaniji li nataw letter of intent mil ta mill Malta Enterprise ġejin mill iżrael u l-Kanada u għet jassiguraw investiment totali ta' 7 miljon euro u nofs. Wieħed bizzejet jajt illi għedin jassiguraw forecast ta' investiment ta' 7.5 miljon euro u in ta' 118 il-ġob ġdid fuq periodu ta' 3 snin. Il-Ministru Kris Cardona għal li l-impatt ekonomiku ta' dan il-qasam ekonomiku ġdid fajizna u għabihet sostanzjali u semma tlet proġetti oħra li jinsabu fi stadju ta' evalwazzjoni. Għal li bejnitom jammonta għal-investiment ta' 57 miljon euro u li mistenne uħol u 365 posta xol ġdid fuq periodu ta' tlet snin. Dan u foreign direct investment illi predominantament ġej minn barra l-Unjoni Ewropea, l-applikanti huma top producers f'dak um, mal-produzzjoni tal-medicinali fir-reġun tagħhom. Dottor Cardona assigura li l-proġetti approvati ridu jsegwu proċeduri stretti ta' sigurtà u l ispezzjonijiet isiru mill-awtorità Maltija dwar il medicini U allura hija ċara illi l tip ta' kultivazzjoni u hawnhekk irrid nerġa' nenfasizza l tip ta' kultivazzjoni miex essir jekk mux għal-reċerka, għal-izvilup, jow nkella al produzzjoni Għalli la' bozz jestabilixi kif l-operaturi f'dan il-qasam ser kunu edin jahdmu f'ambjent regolatorju ċar u licenzijati mil-gvern. Sostna li pajizna għandu esperienza u storja twila fil-manifattura tal-farmaceutika u l-gvern jinsab konfidenti l-qasam tal-medicina tal-kannabis ikun ta' suċċess f'pajizna. Dottor Cardona għali li bdin il-liġi pajjiżna ser jitħol f'qasam awesome ekonomiku ġdit u, u jippożizjona bħala ċentru ta' eċċellenza bi standard żolin il qed jikber b'mod